Wara li l-Prim Ministru bla mistija ta' xejn ammetta li kellu kuntatti ma' maġistrat, il-Ministru Anton Refalo saħaq li Robert Abela huwa bniedem ġust u li dan l-istazzjon qed jibni storja mix-xejn. Meta mistoqsi minn Net News dwar dak li stqar il-Prim Ministru, meta saħaq li kellu taħdidiet ma' maġistrat, il-Ministru Anton Refalo baqa' jiddefendi lil mexxej Laburista. Iżda fl-istess waqt ma weġibx domanda sempliċi jekk hu personali għax kellu kuntatt ma' membru tal-ġudikatura. Ministru, inti ġieli kellek taħdidiet ma' maġistrat? Ġejt li jekk jogħġbok. Ġieli kellek taħdidiet ma' maġistrat? Warx qed issaqsili din. Fl-ħaniem il-Kamra tal-Avukati kuntannat dak li qal Robert Abela dwar taħdidiet li kellu ma' maġistrat. Dil-ġimgħa kelli okkażjoni nitkellem ma' maġistrat li qalt li vera il-qafas tal-liġijiet preżenti jippermettilna illi nistgħu nagħtu pieni baxxi jew pieni għoljin għal rejat partikolari. Il-Kamra tal-Avukati insistiet li dialogu li kellu l-Prim Ministru ma' ġudikant li forma parti mill-Maġistratura imur kontra l-kodiċi tal-etika tal-ġudikatura. Jekk dan seħ mingħajr ma saret konsulta mal-Prim Imħallef. Il-Kamra tal-Avukati saħqu wkoll li dan huwa prinċipju bażiku li dejjem għandu jiġi rispettat. Iżda minn dak li qalilna l-Ministru Anton Refalo tal-Labor iħossu li dan l-aġir qisu xejn mhu xejn. You are making mountains out of molehills. Il-Prim Ministru huwa raġel ġust, raġel jaf x'inhu jgħid, dak li qal il-Prim Ministru bl-ebda mod ma jindika dak li qegħdin tippretendu intom. Wara ħafna lobby diskors il-Ministru infex jattakka l-Partit Nazzjonalista b'mod partiġan minflok ma kompla jwieġeb id-domandi ta' Net News. Il-Kamra tal-Avukati qalu li mar kontra il-kodiċi tal-etika. Dak qed tgħidu inti. Le, mhux jien qed ngħidu, il-Kamra tal-Avukati. Qed tgħidu inti jien bl-ebda mod ma nista' b'xi mod jiena naqbel ma dak li qiegħda tgħid int. Il-Prim Ministru huwa raġel ġust, mexxej kbir jaf irid jmur u bl-ebda mod naċċertak merid b'xi mod jindaħħal mal-maġistrati u mal-ġudikatura. Intant dwar dak li qal Robert Abela, mhux il-Ministri kollha qed jieħdu l-istess pożizzjoni. Min baqa' jfarfar, min qed jgħid li ma kellimx membri tal-ġudikatura u min qalilna li l-Prim Ministru għamel tajjeb. Inti ġieli kellimt maġistrat, Ministru. M'għandix għalfejn kellem maġistrati, jiena qatt ma kellimt u le. Inti ġieli kellek taħdidiet ma' maġistrati. Jiena il-responsabilità li għandi llum hija dik tal-kultura. Llum ġejna hawnhekk biex nitkellmu dwar żvilupp importanti ħafna fejn jidħol il-Karnival ta' Malta u avveniment importanti ħafna fejn jidħol Karnival. Ma ġieli kellek taħdidiet ma' maġistrati. Nerġa' ngħidlek jiena ir-responsabilità tiegħi llum hija dik ta' Ministru għall-Kultura. Ġifieri ma tistax tgħidli jekk valja. Nerġa' ngħidlek jiena r-responsabilità tiegħi hija Ministru tal-Kultura. Maġistrat mhux iċ-Chief Justice li jitkellem ma' maġistrat fuq policy hija floka. Il-fatt li l-intenzjoni x'inhi? L-intenzjoni hija li għandek politiku f'dan il-każ kien il-Prim Ministru ta' pajjiż li qed jitkellem fuq in-neċessità li nħarsu jew nikkonsidraw dik li hija sentencing policy. Minna nifisha hija xi ħaġa pożittiva l-fatt li għandek politiċi, gvern li huwa proattiv. Desiree Grek, Net News.